Mela nselmilkom ħbib tiegħi li intom naf li tħobbu verament il-ġimgħa kbira bil-wiri li tagħmlu, ħafna nies għandhom tant interess li jiġu jarawhom u jew ukoll mezz ta' katekeżi li n-nies ukoll jaraw b'għajnejhom dawn għall-figuri li jwassluhom biex jifhmu dak li Ġesu għamel biex lilna jurina triq li twassalna għand il-Missija. Jiena li qed inkellimkom jisimni Patri Diodato Xkembri tal-Patrijiet Agostinjani fil-Kunvent Santu Wisina u Nirrabat Għawdex u fejn il-qajnom dina l-għaqda tal-wirja għaw fil-Kunvent tagħna li dinja tini darba li jedinna naċċettawhom biex jagħmlu dan ix-xogħol fil-Kunvent tagħna. Hija ħidma sabiħa u wieħed jagħti valur li dawn li ħadmu fihom li preparaw dina l-wirja biex il-poplu jkun jista' jgawdija. U hawnhekk f'dawn il-jiem naf li jagħmlu ħafna xogħol biex il-estu però minna wieħed jgħin liħom malajr kellhom kundizzjonijiet biex jagħmlu u jwafu sewwa dina l-wirja. U dawn il-jiem ta' dan tal-ġimgħa l-kbira ħafna nies qegħdin jiġu biex jaraw din il-wirja. U anki tfal tal-iskejjel ġew jarawha wkoll u verament nagħtu s-sens tal-ħajja nistannija u kattolika tagħna. Ġifieri aħna b'dan l-affarijiet din l-wirja qegħdin ukoll nuru li aħna li hemm napprezzaw dak li Ġesu għamel għalina. Qiegħed jiena hawnhekk hija il-kamra fejn għamilna ċ-ċena Ġesu mal-Apostli, imbagħad mal-kurituri kif rajtu hemm l-affarijiet u l-istatwi l-oħra li saru din il-wirja. Minna jalla l-mulej kompli birikom u dejjem lesti aħna biex nagħtu l-parti tagħna magħkom. Nisemmilkom u fl-istess kien nawguralkom lejl tajjeb. Lilkom li tarawni tisimgħuni u l-familju kollha tagħkom. Grazzi fisem il-komunità Agostinjana ta' Għawdex.
qegħdin inkellmukom minn ġewwa l-wirja tiegħi tal-Għaqda Dilettanti Ġimgħa Kbira ta' Għawdex. L-għaqda ilha ffurmata minn 1998 minn jistgħir żball u daqshekk ilha ieħor tittalla l-wirja tiegħi. M'għandix il-bażi tagħha il-wirja, però nduru dejjem ġol Belt Victoria, ġo postijiet differenti ġol Belt Victoria. Issa jiena dan l-aħħar sentejn nagħmluha ġol konvent ta' St. Wistin fejn ninsabu llum. Din is-sena il-wirja fiha iktar minn 11 artist differenti fejn qegħdin jistebixxu x-xogħlijiet tagħhom. Issa meta ngħid 11 artist differenti mhux kollha statwi normali, biċċa minnhom anki statwi, forma ta' statwi ġol ħadid, xogħol tal-ħadid, xogħol tal-fidiferru, għandna wkoll xogħol ta' tafal mikxuf li mhux mużbuħ, hemm ukoll pitturi bil-lapes, pitturi oħrajn antiki, pitturi fuq l-iskora antiki wkoll. Hemm ukoll vari differenti li qegħdin jinħadmu fuq ritratti meħudin mill-passjoni li nagħmlu fit-triq, li nsalla fit-triqatna. Din tnibtet din l-idea minni stess, għax jiena nagħmel il-Parti ta' Kristu fl-imsalla fit-triqatna u kont qed nitkellem mal-artist Charlie Camilleri u fl-istess ħin qegħdin ngħidu dejjem naraw ritratti tal-imsalla fit-triqatna, għaltux naraw nivvintawx jew naraw nikkrejawx statwi maħdumin fuq il-ritratti li jittieħdu fl-imsalla fit-triqatna. U b'esperiment għamilna l-Ort tal-Ġetsemani. U ġie veru jixxiebaħ. U llum il-ġurnata hemm disa statwi, iva. U mhumiex qegħdin statwi bħalma jkunu l-vari mhux komuni, il-vari li naraw is-soltu, ikunu qishom il-vari tal-Knisja, il-facing ikun kollu lejn il-faċċata, però huma vari li tista' ddur magħhom dawn hemmhekk għax qegħdin bil-pożizzjoni naturali peress li maħdumin fuq ir-ritratti. Imbagħad hemm vari oħrajn ta' Joe Kotajja Żara, is-sit tagħhom huwa George Attard. Mbagħad naraw vari oħrajn il-kollezzjonist tagħhom ta' Madonna tad-Doluri ta' Christian De Bono, kollha artisti għawċin, u għandna wkoll imbagħad il-proċessjoni sħiħa ta' George Cassar, dak maħdumin minn 3 artisti differenti, għandna il-Atminsi Lino Fardell, Paolo Muscat, Joe Muscat, hemm ħafna vari differenti. Imbagħad għandna dilettanti mill-laqda stess illi ramaw ċena ma' xulxin għadhom żgħażagħ tilejn dak gruppi xirtana li jkun hemm dejn nies ġodda. U hemm ukoll xogħol maħdum fil-ħadid minn Derjen Grima li għadu kemm introduċa din is-sena dan ix-xogħol huwa xogħol sabiħ. Pereżempju hemm is-salib maħdum mill-fidiferru. Fidiferru kif ukoll wire tal-koper, wire tad-dawl. U anki channels tal-ħadid li tal-imod bid-daqqiet u bil-lavort ġo fihom iġibhom veru naturali. Imbagħad għandna is-sepolklu ta' Luke, iva s-sepolklu huwa ta' Luke. Għandna wkoll ta' Paolo Muscat ix-xogħol fit-tafal, is-sit tagħhom huwa Andrea Cassar. Għandna wkoll statwa oħra ta' San Franġisk qed jieħu l-pjagi ta' Charlie Camilleri u hemm biċċiet oħrajn żgħar. Jiena li nista' ngħid li dilettanti oħrajn bħali hu li hija festa sabiħa għalina, festa fejn nistgħu ningħaqdu ħafna iktar flimkien, nibagħtu n-nies għand xulxin, anzi mmorru aħna dik il-problema tagħna li ma nkunx nistgħu mmorru għand xulxin għax aħna kulħadd ikun qiegħed mal-wirja tiegħu jew nkella f'xi attività minn tiegħu. Però kemm tkun ħaġa sabiħa li kieku forsi naf niftehmu, niftħu ġurnata partikolari li kulħadd idur wirjiet ta' xulxin u xejn kun qed nitgħallmu minn xulxin u nkabru iktar din it-tradizzjoni li naħseb li bejn sena u oħra kultant qiegħda tmur naqra lura. Illum iż-żgħażagħ tal-lum, il-biċċa kbira minnhom mhumiex m'għandhomx il-moħħ li kellna aħna moħħ dan il-vari dan l-affarijiet, però naħseb bejt fejt nistgħu nerġgħu indaħluha fit-tfal u fiż-żgħażagħ tagħna. Il-bieraħ pereżempju kelli tfal tal-iskola, biċċa minnhom ma jafu xejn x'inhi di tradizzjoni tal-vari, ma jafux għalfejn dawn l-affarijiet tal-vari huma sbieħ biex jibqgħu fit-tradizzjoni tagħna. Però jien naħseb illi jekk qegħdin tarawni dilettanti oħrajn bħali, kien sibu li xulxin, nitkellmu ma' xulxin,
nistgħu naħseb indaħlu ġew il-kultura mhux indaħluha għax hemm qiegħda, però ma kienx kif kienet qabel. Iktar fit-tfal tagħna.